كانوا اشيرين داوك اللي ولوم ورا نفسنا رجعوا يعطوا لها تسليمه للجوزيف زاميت. جوزيف زاميت 48 سنه البومبير اللي سفورتوناتامنت خلى دين الدنيا نار الهات اللي عدا ورا اللي سوفر من اتاك تاع القلب. فذان السيرفيت سير نكونوا قاعدين نراو الاخر ونسيقوا الاخر فياتش اللي عمل جوزيف زاميت فوق دين الدنيا. الفونرال ta' Zammit معروف من Bosta بħala l-Gweros kien l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu hekk kif ittella' mill-kollegi sħabu mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Kien għalhekk li kru ta' dan l-istazzjon filgħodu segwa it-tħejjiet finali fl-istazzjon tat-tifi tan-nar ta' Kordin. Hawnhekk il-kollegi tiegħu kienu qegħdin iżejnu u jippreparaw qatt ta' vetturi għall-aħħar vjaġġ ta' saħibhom. Kien imbagħad il-ħabta tan-nofsija li l-korteo uffiċjali wasal quddiem il-kamra mortuarja tal-Isptar Mater Dei. Numru ta' uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili għamlu dik imsejħa bħala Silent Drill li permezz tagħha ħarġu t-tabut u għabbewh fil-ħers. Min hawn il-korteo irħiela lejn l-istazzjon tat-tifi tan-nar ta' Kordin fejn Zammit għatta numru ta' snin iservi minnha fejn kien stazzjonat. F'tislima qasira mill-kollegu u l-familja tpoġġew numru ta' fjuri. Minn Kordin, il-korteo kompost minn numru sabiħ ta' vetturi minn kull korp dixxiplinat, fosthom għatta vetturi tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u mill-korp tal-Pulizija fejn Zammit kien ukoll serva. Dawn inaqdu ma' korpi oħrajn, primarjament il-Forzi Armati ta' Malta, l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi u l-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni u rappreżentanti tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Kien l-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar li l-istess korteo wasal fil-parroċċa ta' Birżebbuġa minn fejn kien Zammit, li tul ħajtu wkoll kien attiv ferm f'din il-lokalità. It-tabut ta' Zammit niżżel minn ġol-ħers u tpoġġa fuq it-turntable leder tal-Protezzjoni Ċivili li għall-okkażjoni kellu n-numru wkoll ta' LARO 22, Leading Assistant Rescue Officer 22, in-numru ta' Zammit. Bekk il-korteo mexa mill-bajja ta' San Ġorġ sa quddiem il-Knisja Parrokjali. Hawnhekk Zammit intlaqa minn għexieren ta' persuni l-ħon u l-pjazza bibnadar mezzasta li waslu biex isellmulu għall-aħħar darba. Fost iċ-ċabċib ta' dawk preżenti, it-tabut tal-pompier tant maħbub, iddaħħal mill-kollegi tiegħu fil-Knisja għal funzjoni reliġjuża. Hawn Zammit kien imdawwar b'numru ta' uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili b'rashom il-kolba xuta b'turija ta' rispett lejh u lejn is-servizz tiegħu. Il-qudies kienet ikkonċelebrata mill-Kappellan ta' Birżebbuġa il-kanonku Anton Galias Kanura, li jinnota kif Zammit għex il-motto tal-Protezzjoni Ċivili tul ħajtu kollha e kif salva u proteġa mhux fil-ħin tax-xogħol biss. Fl-omelija ġin notat il-kuraġġ ta' Zammit e kif Galias Kanura rrakkonta episodju wieħed ta' salvataġġ fejn Zammit salva żewġ persuni f'baħar jibla l-art. Minn barra hekk, fl-istess omelija, ingħad kemm Zammit kien bniedem li jħobb lil kulħadd b'mod partikolari lil tal-familja. Kien iħobb lil kulħadd, kollegi, ħbieb, il-komunità. Kien iħobb xogħlu u dejjem tkellem passjoni kbira fuq xogħlu, imma fuq kollox dejjem ħobb il-familja tiegħu li kienet dejjem fuq fommu u dawk li jafuh jiftakru kif wiċċu kien jixel x'in kien jitkellem fuq il-familja tiegħu. Fi knisja mimlija da' zbajda biex jiren isegwu minn fuq it-suntier, it-tabut ta' Zammit ħareġ mill-Knisja Parrokjali fl-isfond tad-daq tal-Peck Pipes. L-aħħar vjaġġ ta' Zammit kompla u għadda minn ħalfar. Fejn aktar kollegi tiegħu selmu llum it-triq. Kien l-ħabta tal-erba' u nofs ta' wara nofsinhar li Zammit eskortat minn bosta kollegi wasal fiċ-ċimiterju tal-Addolorata fejn indifen fil-qabar tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Hawnhekk sħabu l-pumpiera ġarrew għall-aħħar darba biex indifen b'mod privat, akkumpanjat mill-eżes raba tiegħu.